Mezzola silenzjuża, baġir ipokrita u tal-mistħija. Kliem il-ġurnalist Yannick Paċ f'artiklu ta' opinjoni fuq is-sit Lavin Malta dwar il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Mezzola u l-politika tagħha fejn fi kliemu qal li din irtirat fi skiet. Dan għaliex skont l-istess sit kull meta jippruvaw jikkuntattjawha għal kumment kull ma jsibu qudiemhom huwa bib magħluq. U meta sa fl-aħħar jirnexxilhom jiksbu xi kumment, it-tweġiba li jirċievu tkun vaga u bla ebda bażi. Paċ sostna li bħala l-persuna li suppost tiddeskrivi lilha nnifisha bħala dik li tiddefendi l-valuri Ewropej, ironikament is-silenzju tagħha huwa aġir ipokrita u tal-mistħija. Fl-istess artiklu ntqal kif l-Ewroparlamentari Nazzjonalista spiss titkellem favur il-libertà tal-ġurnalisti u x-xogħol li jagħmlu, iżda fl-istess nifs baqgħet tissielet biex ma tikkundannax il-qtil ripetut ta' ġurnalisti li qed isir mill-forzi Iżraeljani. Fil-fatt din mhijiex l-ewwel darba li Roberta Mezzola iddefendiet il-ġenoċidju li qed iwettaq Iżrael f'Gaza, aġir li ġab il-kundanna ta' ħafna. Mezzola kienet fost tal-ewwel li libset lil biss dawk li jmorru fil-gwerra tippoża għar-ritratti u tappoġġja lill-Iżrael. Minn hemm il-quddiem Iżrael mar fuq attakk aħrax li ħalla għexieren ta' eluf ta' vittmi mejta, inkluż trabi, tfal u nisa, waqt li oħrajn kellhom jaħarbu minn djarhom. Paċ ċenna wkoll li hija kienet pronta timbotta għal leġiżlazzjoni anti-slap, iżda ma qalet xejn dwar kif artisti, ġurnalisti u professjonisti mhux qed jitħallew jesprimu ruhom kontra dan il-ġenoċidju. Dan minn barra li l-preżenza tagħha fuq il-midja soċjali saret biss biex tidher għal gwadan personali tagħha, filwaqt li l-atroċitajiet f'Gaza komplew bla waqfin mingħajr ma ġew indirizzati. Żied jgħid Paċ fl-artiklu fuq Lavin Malta bit-titlu The Banality of Inaction. Il-ġurnalistenna li Mezzola kellha l-obbligu li titkellem kontra azzjonijiet li jikstru dawn il-prinċipji kemm fġieħ l-integrità tagħha stess kif ukoll għall-kredibilità tal-istituzzjoni li tirrappreżenta. Imma sfortunatament jidher li Mezzola ħadet pożizzjoni ferm differenti minn dik tal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. Yannick Paċ ikkummenta li jista' jkun l-iskiet ta' Mezzola mhux biss falliment ta' tmexxija imma riflessjoni ta' tmexxija ta' dawk li ġew qabilha. F'din l-opinjoni Paċ stqar li sena ilu talab li Roberta Mezzola biex taġixxi qabel ma jkun tard wisq, imma issa huwa tard wisq.